Alla u l-ismijiet tiegħu. Alla huwa l-protagonista tal-Bibja. L-awturi tal-kotba mqazza kollha mod jew ieħor juru minhu Alla u xi jfisser għalina l-bnedmin. Dan ma jagħmlux b'definizzjonijiet astratti jew kunċetti filosofiċi, ma bil-fatti tal-istorja li taħħawa s-sit u l-mexxej. Il-kwistjoni tal-eżistenza ta' Alla ma kienx problema għall-awturi sagri, din kienet aċċettata u miżmuma minn nies ta' żmienhom. Huma kitbu għal nies li kienu jemmnu f'Alla jew f'xi Alla. Dak li rridu juruhom kien fuq kollox li Alla wieħed hemm u li dan hu Alla il-veru u Alla l-ħaj. L-Iżraelin kienu mdawrin b'nies li kienu jqimu allat oħra u kienu dejjem fil-periklu li jaqgħu huma wkoll għal qima ta' dawn l-allat. L-awturi sagri juru dejjem li dawn ma huma allat xejn, li huma allat foloz, għax Alla wieħed hemm li ħalaq is-sema u l-art. Dan hu t-tagħlim ġenerali sew tal-kotba tat-Testament il-Qadim u sew tal-kotba tat-Testament il-Ġdid. Il-kelma bażika għal Alla bil-ludi hija El, jew fil-forma plurali Elohim. Dan hu l-isem għal Alla jew Allat fl-isna semitiċi kollha, fl-Akkadiku ilu, fl-Arbi ila jew Alla. El kien magħruf u meqjum minn popli oħra barra minn Iżrael u qabel Iżrael. Kien l-isem ta' Alla l-ewlieni fost allat oħra u l-fuq minnhom il-kol. Dan kien Alla tal-allat. Titlu li mbaġġi applikat għal Alla il-veru kif insibu fis-Salm 50 vers 1. Ma nafux b'ċertezza xi tfisser fiha nnifisha jew minejn ġejja il-kelma Elohim. Ħafna jaħsbu li tfisser is-seta u l-qawwa tad-divinità. Dan hu żgur kunċett li jixraq lil Alla u jaqbel man natura tiegħu kif insibu f'Ġenesi kapitlu 30 versi 2 u vers 8 jew is-Salm 8 kapitlu 6. Mhuwiex biżżejjed biex jarrafna min hu Alla, imma jfakkarna xi ftit li Alla hu tassew dak li hu il-fuq minn kull seta oħra tas-sema u tal-art. It-titlu jew l-isem Elohim bħala isem għal Alla għadda għand Iżrael mingħand popli ġirien tagħhom. Imma f'Iżrael dan l-isem hu ħafna drabi determinat b'titli oħra miegħu biex bihom jintgħażel mill-allat tal-popli l-oħra. Hekk għandna pereżempju El Betel, El ta' Iżrael, Alla ta' Ġakob, El Elohe Iżrael, Alla ta' Iżrael, El Olam, Alla ta' dejjem. Alla jissejjaħ ukoll El Shaddai u El Elyon. Dawn it-tnejn huma wkoll titli ta' Alla li Iżrael wiret mingħand popli oħra. Qabel ir-rivelazzjoni ta' Alla l-veru, l-antenati ta' Iżrael kienu jqimu Alla oħra kif insibu f'Ġoswe kapitlu 24 vers 2. Kien ma' sejħa ta' Abraham li bdiet tassew il-qima propja ta' Alla ta' Iżrael u mbagħad twettqet u tkompliet ma' sejħa ta' Mosè. Qabel ir-rivelazzjoni tal-isem ta' Alla, Jahwe, li aħna b'rispett tal-lut nippronunċjaw dan l-isem li ma jistax jissemma bħala Adonai, dan l-isem din ir-rivelazzjoni lil Mosè Alla ppreżenta ruħu lil Abraham bħala El Shaddai, Ġenesi kapitlu 7 vers 1. Huwa b'dan l-isem li hu l-aktar magħruf fil-ktieb tal-Ġenesi u f'partijiet oħra tal-Bibja, l-aktar f'dawk ta' karattru poetiku. Pereżempju l-ktieb tan-Numri, xi Salmi u anke ħafna drabi fil-ktieb ta' Ġob. El Shaddai tfisser Alla li jista' kollox. Għalhekk il-verżjoni Griega tas-70 titraduċi bil-kelma Pantokrator. L-isem liħor El Elyon ifisser Alla l-Oli, fil-Grieg tas-Septwaġinta Hypsistos.
Jissemma l-ewwel darba fl-istorja tal-laqgħa ta' Abram ma' Melkisedek li kien qassis ta' El Eljon jgħidilna l-Ġenesi kapitlu 14 vers 8. Dan kien l-isem ta' Alla tal-Kananin kien fuq l-allat l-oħra kollha. Jissemma wkoll fl-orakli ta' Balam mat-titlu ieħor El Shaddai fil-Ktieb tan-Numri kapitlu 24 vers 16. Aktar tard l-Iżraelin adattaw ukoll dan it-titlu applikaw għal Alla tagħhom kif insibu pereżempju fis-Salm 18 vers 4. Imma l-isem propju ta' Alla ta' Iżrael u dak li bih Alla rrivela lilu nnifsu lil Mosè, Jahweh, li aħna nippronunċjaw Adonai, bħalma nsibu fil-Ġenesi kapitlu 3 versi 1 sa 15. Għalkemm hemm opinjonijiet diversi dwar l-oriġini etimoloġika ta' din il-kelma, ġeneralment kulħadd jaqbel li ġejja mill-verb ħawa jew ħajja, jiġifieri kien jew eżista. Għalhekk nitraduċuha tajjeb bil-Malti bil-kliem jien li jien u jien u. Hekk titraduċi l-verżjoni Griega tas-70 u warajha traduzzjoni Latina il-Vulgata u traduzzjonijiet oħra. Min dan is-sens nifhmu li Alla b'din il-kelma rrivela dak li hu fih innifsu u dak li jfisser għal poplu tiegħu. U dak li hu li jgħix fih innifsu u mbagħad u nnifsu. U l-ħajja fih innifsu u l-ħajja għal kull ma hawn u kull ma jgħix. U minn dejjem fih innifsu u l-bidu tal-eżistenza għal kollox u għal kulħadd. Hekk pereżempju f'Iżajja kapitlu 41 vers 4 insibu jien il-mulej, jien l-ewwel u ma tal-aħħar jiena u. Dan hu s-sens ġenerali tal-isem ta' Alla Adonai. Dan l-isem il-Lud kienu jiddistingwu lill-Alla tagħhom mill-Allat tal-popli tal-ġirien tagħhom. Adonai, Alla ta' Iżrael, u Alla l-ħaj, l-awtur tal-ħajja, li ħalaq is-sema u l-art. L-allat tal-pagani huma vojta u firħa kif jgħid Salm 115. Għalhekk firħa kienu dawk li fihom kienu jqedu t-tama tagħhom. Imma wlied Iżrael kellhom iserħu rashom bit-tama tagħhom f'Adonai, Alla tagħhom, għax hu dejjem ħaj u dejjem magħhom. Dan turina dejjem il-Bibja bil-ġrajiet tal-istorja ta' Iżrael. Dwar il-pronunzja ta' din il-kelma tal-isem ta' Alla rridu niftakru li bil-ludi tinkiteb biss bl-4 konsonanti tagħha mingħajr vokali, Jahweh. B'qima lejn l-isem ta' Alla l-lud ta' tmiem il-Ġudajiżmu ma kinux isemmu jew jaqraw dan l-isem floku kienu jgħidu Adonai, Sit jew Sidi. Testi tal-Bibja bil-ludi daħlu l-vokali ta' A, O, A bejn il-konsonanti J, H, W, H. Min hawn ġiet il-kelma Ġahova. Imma din hija pronunzja żbaljata. Skont l-istudji kollha, il-pronunzja probabbli tal-isem ta' Alla hija Jahweh. Fit-traduzzjoni tas-70 dan l-isem huwa mfisser bil-Grieg Kyrios, Sit. Bil-Malti nitraduċuha bil-kelma mulej u bil-kelma Sit nitraduċu Adonai. Fit-Testament il-ġdid il-kelma Griega għal Alla hi Theos jew aħjar Ho Theos bl-artiklu b'riferenza għal Alla l-Missier. L-aktar fit-testi li fihom jissemmew il-Missier u l-Iben. Bħalma huwa pereżempju Ġwanni kapitlu 3 vers 16 jew l-ewwel ittra l-Korinti kapitlu 13 vers 13. L-awturi tal-Kotba tat-Testament il-ġdid inqedew b'din il-kelma li biha l-pagani kienu jfissru l-Alla tagħhom. Testament il-ġdid jadatta u jagħmel tiegħu dak kollu li t-Testament il-qadim jgħallem fuq Alla bl-ismijiet u t-titli kbar tiegħu u bil-kunċetti għolja tagħhom. Adonai, Alla ta' Iżrael, u Alla ta' Ġesu Kristu. Imma t-Testament il-ġdid juri wkoll li Ġesu Kristu wassal għal perfezzjoni ir-rivelazzjoni li t-Testament il-qadim jagħti fuq Alla, kif jagħmel ukoll f'aspetti oħra
tar-rivelazzjoni biblika. Littra lil-Lud kapitlu 1 l-ewwel żewġ versi tgħidilna Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu. San Ġwan fl-ewwel kapitlu tal-Evanġelju tiegħu vers 18 jgħidilna li Alla għadu ħadd ma rah, imma għarrafulna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. Fid-dawl tar-rivelazzjoni tal-misteru ta' Kristu narfu aħjar minnu Alla u xi jfisser tassew għalina il-bnedmin. Il-Testament il-ġdid jirrivelanna l-Ġesu Kristu li hu l-iben ta' Alla u l-veru iben ta' Alla. Fl-iben naraw il-missier, għax il-missier u l-iben huma ħaġa waħda. Fid-dawl tar-rivelazzjoni tal-aqda intima tal-iben mal-missier narfu li f'Alla hemm il-missier u l-iben. Fil-kotba tat-Testament il-ġdid l-aktar fir-raba' Evanġelju naqraw ħafna fuq din l-għaqda misterjuża tal-iben mal-missier. Hija għaqda ta' identità tal-iben mal-missier. It-tnejn ħaġa waħda u hija wkoll ta' distinzjoni bejniethom. L-iben huwa mnissel minn missier u l-missier bagħtu fid-dinja. Min kif tkellem minn Alla bħala il-missier u fuq innifsu bħala Ibnu Ġesu, wera wkoll li magħhom it-tnejn u fihom hemm l-Ispirtu Sant. Huwa l-Ispirtu tagħhom it-tnejn li ġej mill-missier u mill-iben. Mela, kif missier ma jistax jgħaddi mingħajr iben inkella ma jkunx missier, u kif iben ma jistax jgħaddi mingħajr missieru inkella ma jkunx iben, hemm ukoll dak li jagħmilhom missier u iben li huwa l-Ispirtu tagħhom. L-Ispirtu Qaddis għax huwa l-Ispirtu ta' Alla, l-Ispirtu Sant. Dan ifisser li il-missier ma jistax jgħaddi mingħajr l-iben, l-iben ma jistax jgħaddi mingħajr missier u l-missier u l-iben flimkien għandhom l-Ispirtu tagħhom li huwa l-Ispirtu Sant. Din hija r-rivelazzjoni sħiħa li t-Testament il-ġdid jagħtina fuq Alla. Testament il-qadim ikellimna fuq Alla li huwa Alla wieħed. Testament il-ġdid jirrivelanna li f'dan Alla wieħed hemm 3 persuni ugwali għal xulxin u distinti minn xulxin. Din hija rivelazzjoni ta' dak il-misteru li nsejħulu it-Trinità. Alla wieħed fi 3 persuni, l-missier u l-iben u l-Ispirtu Sant. Dan il-misteru huwa rrivelat fil-misteru tal-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla. L-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier sal-bniedem bħalna bir-rida tal-missier li bagħtu fid-dinja u bil-ħidma tal-Ispirtu Sant. Skont l-awturi tat-Testament il-ġdid din hija l-aqwa xhieda tal-imħabba kbira li Alla wera lejna l-bnedmin. Kien minn dan il-ħsieb li San Ġwan wasal biex qalilna Alla huwa mħabba fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 4 vers 16. Din hi biex ngħidulek id-definizzjoni ta' Alla kif inhi rrivelata fl-istorja tas-salvazzjoni fil-paġni tal-Bibja. Mhux biss f'dawk tat-Testament il-ġdid imma f'dawk tal-qadim ukoll. Mhux tassew li t-Testament il-qadim juri l-Alla aħrax u qalil u t-Testament il-ġdid juri twajjeb u ħanin bħal kieku mhuwiex l-istess Alla. Alla tal-kodba taż-żewġ testamenti huwa dejjem l-istess wieħed. Imma fil-kodba tat-Testament qadim jew f'xi ħud minnhom Alla huwa ppreżentat f'aspetti u figuri li kienu jaqblu aktar mal-kultura ta' dak iż-żmien u l-mentalità ta' żmien tan-nies ta' żmienhom. Ħafna drabi jissemmew il-kastigi ta' Alla, imma l-profeti kienu dejjem juru lil poplu li Alla kien jikkastigahom biex isalvahom. Kull storja tal-kastig tispiċċa bis-salvazzjoni għax Alla dejjem wera li kien iħobb lill-poplu tiegħu. Imma r-rivelazzjoni perfetta tal-imħabba ta' Alla lina l-bnedmin kellha sseħħ u tidher bl-opra tas-salvazzjoni permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu. Jgħidilna l-awtur tal-ittra lil Titu kapitlu 2 vers 11 fih Ġesu Kristu deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni